لهنك مسما سيحت لي مولاي بيش نيجي عندك هنشوف المكين إزبا ميلانا تلني بالفيلودو إزبا ميلخنا فريها تطفال لهنك مسما سيحت لي مولاي بيش نيجي عندك هنشوف المكين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-kol. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Sajd, nittolbu għall-intenzjonijiet tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-kant li ġie magħżul dalgħodu leħnek mis-sema kien il-leħen ta' Marija li sejħilna hawnhekk. Imma dalgħodu se niftħu qalbna għal-leħen ta' Ġesu. Il-Vanġelu se jgħidilna min iħobbni iħares klimi. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-popli flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod hemmhekk fejn hemm milena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġġruhom. Malli saru jafu b'dan ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Ikonja u fl-inħawi ta' madwarhom. U hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Istra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġleħ, kien magħtub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama lil Pawlu jitkellem. Dan ħares leħ sewwa, ra li kellu fidi biex ifieq u qallu bleħenoli. Iqa fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dawk li jagħmel Pawlu, il-kotra tan nies bdiet tajjed bil-sien tal-Ikaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin. U lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġib fil-bieb gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid rofrihomlhom b'sagrifiċċju.
Malli semgħu b'dan, l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-biesom. Resqu malajr lejn il-ġema u bdew jgħidu u jgħidu, ħbieb, hemm x'intom tagħmlu. Aħna wkoll bnedmin ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fi triqathom. Madankollu ma naqas li jagħti xieda fuq innifsu bil-ġid li jagħmlilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu iżommu lill-poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Nroddu Ħaj lill-Alla. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Għat-tieba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom. Mhux lilna mulej, mhux lilna, imma lill-ismek sebbaħ. Fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb huma l-Allat tagħhom, xogħol ta' jdejn il-bniedem. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom mill-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewiet huma smewiet tal-mulej, imma l-art hu ta' lill-bnedmin. Mhux lilna mulej, mhux lilna, imma lill-ismek sebbaħ. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, allelu, alleluja, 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 allelu, alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispiritu Santu jallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobb ukoll il-Missier. U jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: mulej, din kif inhi li inti se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? Ġesu wieġbu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri iħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarisx kliemi u l-kelma li qed tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li bagħatni. Għedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma id-difensur, l-Ispiritu Santu li l-mulej jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jien għedtilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lingwaġġ l-iktar sabiħ tal-imħabba
juri komunikazzjoni. Dan Ġesu li huwa l-istess imħabba f'dan l-aħħar diskors tiegħu li jagħmel hawn il-lejl qabel ma bata, jiġifieri diskors li qed nisimgħu bħalissa li sar fil-kamra ta' fuq fiċ-ċenaklu. San Ġwan jagħtihulna f'diversi kapitli u llum qed jgħidilna min iħobb. Min iħobb. Mhux hekk biss, ma l-imħabba li hemm fil-qalb tal-bniedem tingħaqad l-imħabba tal-qalb ta' Alla. Ġesu hawnhekk qed jgħidilna li aħna maħbubin mill-Missier. X'rigal kbir. Alla li jħobbna. Imbagħad qed jgħidilna jekk inti tħobbni ħares il-kmandamenti. Taf x'hemm miktub f'qalbek? Il-liġi t'Alla miktuba fil-qalb tagħna. Min ħarisha din il-liġi jaf iħobb. Imbagħad ftit iktar l-isfel jgħid u min iħobbni iħares kelmti. Iħares kelmti. U jekk jien inħares dil-kelma mhux minn waħda dieħla u l-oħra ħierġa, imma dil-kelma li ssib posta f'qalbi u fil-ħajja tiegħi ta' kuljum min iħares kelmti dan iħobbni. U għax iħobbni jiena u l-Missier niġu u namru għandu. Araw xi kliem kbir. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu kull meta din il-kelma li għadna kemm smajna inħarsuha u ngħixuha, aħna jkollna ġo fina l-preżenza tal-imħabba t'Alla. Tgħidli imma nsib ħafna diffikultà. Ekku, għandna min itellifna, għandna min ifixkilna, għandna min irid jisirqilna il-kelma t'Alla, x-xitan, id-dinja, il-ġisem, l-akbar tlet edewwa, imma jgħidilna taqtgħu x'qalbkom. Ara kif jispiċċa l-Vanġelu. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. U għedtilkom dan meta jien għadni magħkom. Imma meta mmur id-difensur, minu d-difensur? Minu l-konsolatur? Jgħidilna l-Ispirtu Santu illi l-Missier se jibatu f'ismi, grazzi għal Ġesu, jagħmel żewġ affarijiet importanti. Jgħallimkom u jarrafkom. Fejn ma nasalx jien, għallimni jint. Fejn għandi l-konfużjoni jien, għatini d-dawl jint biex niddeċidi tajjeb. Fejn qiegħed nibża jew jien inċert, qawwini bl-Ispirtu Santu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna hekk jew insejħu l-Ispirtu Santu. Irroddulek ħajr mulej Ġesu illi ġbartna għal din l-Ewkaristija f'dan il-post tant għażiż. Għatina li nisimgħu il-kelma, nilqgħuha, inħarsuha u ngħixuha, nitolbu. Mulej Ġesu grazzi għall-imħabba li biha tħobbna. Imma żgur li dalgħodu hawn ħafna nies li jħossuhom li mhumiex maħbubin. Forsi laqqas minn Alla. Hekk jew nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu dan il-miraklu biex ħadd ma jħossu esklus imwarrab mill-imħabba t'Alla. Nitolbu. Għal marit ħafna morda jiġu hawnhekk bi pjagi moħbija. Il-marit fid-dar u fl-isptar, il-morda fir-ruħ, dawk li jiġu għal-qrar u fil-ġisem. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, Ġesu għatina l-fejqan meħtieġ, nitolbu, ismana. Ħanitlob illum għal wieħed mis-saċerdoti, kollaboraturi tagħna hawnhekk f'dan is-santwarju, Monsignor Giuseppe Attard, li jiġi ħu Dummikil, li għat mitfuna hawnhekk Dummikil Attard, għax illum għandu l-birthday.
nitolbu għalih, permettu li nagħmel talba bit-Taljan kif soltu jagħmelu għaliex ħafna mill-parroċċani tiegħu ikunu qed isegwu l-qudiesa tiegħu hawnhekk mill-parroċċja ta' Sant'Ignazju ta' Antiochia ġewwa Ruma. Per intercessione della Madonna ta' Pino, ti lodiamo, Padre, per il sacerdote Don Giuseppe Attard, per il suo ministero, per la sua chiamata, per la sua missione. Possa lui godere la sua pace, possa lui godere la riconciliazione con sé. Aiutalo con salute perché possa svolgere il suo ministero sacerdotale. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Insibu numru 5. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Blikbarena fil-lubna u bittama taħaj oħra nfaru sitrebbih. Alleluia, alleluia, alleluia. U malilna ferħana tal-anġli natuk ħajun roddulek il-ġieħ. Alleluia, alleluia, alleluia. It-tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerti li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagrament tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u liet id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Osanna flori tasbih. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna flori tasbih. Qaddis tas-sew int mulej jintlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħaj l-ħobs, radd il-ħaj, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr
tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Xalbu bil-fer. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qed nofru s-sagrifiċċju tal-Qudiesa, il-mejtin tal-familja Sajd, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiewa u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem u natikom islim tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija islim u l-għaqda li jintrid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien, il-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
جبرتنا فليمكن مولاي كنت معتسى أهدى للنقات بالجسم تبنك هاي فين المحبة فين ميلادك تمرنت مولاي من تعيش في القلوب بيك نتهنى مولاي بقلبنا فرحانة عشان تعقدنا الكل وفديتنا في جسمك هاي فين المحبة فين ميلادك تمرنت مولاي من تعيش في القلوب nitolbu u Alla li tista' kollox, inti tġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Amen. Wara l-quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet u min jixtieq minnkom nidħlu fil-kappella hemmhekk fejn seħħet il-ġrajja tal-1883 il-leħen ta' Marija. Ħalli nkunu nistgħu nitolbu flimkien dawk minnkom li għandhom xi okkażjoni partikolari. Imma hemmhekk nitolbu għal dawk in-nies li jgħidulna nitolbu għalihom li huma ħafna, li jħallu l-petizzjonijiet, ix-xewqat, it-talb u ringrazzjamenti. U allura għenuna intom ukoll biex insiru u intom issiru parti mill-familja li titlob, jiġifieri tinterċedi, tidħol quddiem Alla u l-Madonna għal dawk in-nies l-iktar dik il-familja li dan il-lejl għaddew minn mument tantibes u qalulna biex nitolbu ħafna għalihom. Nhar l-Erba' jekk Alla jrid nibdew mexjin bil-15 l-Erba' lejn lejt ta' Marija, Santa Marija. Hawnhekk ikun mument ta' pellegrinaġġ kbir. Imma lilkom li qegħdin tisimgħuna seguna fuq it-televiżjoni, nistedinkom għar-Rużarju tal-Paċi. Fis-6 nieqes kwart ninġabru hawnhekk nagħmlu t-talba ta' Rużarju meditat bil-kant tal-litanija
Imbagħad is-saċerdot jinżel bl-Ewkaristija, bl-ostensorju, ibierek u nitolbu fuq dawk li jkunu hawnhekk preżenti l-aktar il-morda fir-ruħ u fil-ġisem, l-aktar dawk li qed ifittxu l-paċi. Għaldaqstant, neħtieġu l-fjuri, anke l-weraq tal-belladonna, ġibuhomna saħada f'nofsinhar, ukoll il-lejla fis-7 min jista' kemm irġiel u kemm nisa se jkun hawn it-tindif tat-tempju. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, Omtana Marija, o kemmi doqlejju, dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija, dil-kelma min qalbna, bit-tama li talbna, jatik l-akbar ġid. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien.